Dis-sena diġà nġabru aktar minn 1500 tunnellata talka mill-bajjiet Maltin. Xogħol li jsir mid-Diviżjoni tat-Tindif u l-Manutenzjoni li fl-2018 ġabret 5000 tunnellata talka mill-istess bajjiet. Id-diviżjoni tibda l-preparamenti tagħha biex titneħħal għal f'Marzu bl-intervent isir f'diversi bajjiet fosthom l-Adira, l-Armier, Għajn Tuffieħa, Buġibba u l-Bajja San Ġorġ f'San Ġiljan. L-interventi jsiru b'gafef u numru ta' trakkijiet filwaqt li jkun hemm ċirkostanzi li jkun hemm bżonn ta' excavator li jintuża fejn ikun hemm ammont kbir talka li tinqabad froq għal barra mill-bajja u ma tkunx tista' tinġabar permezz tal-gafef. Id-Direttur Ġenerali tad-Diviżjoni għat-Tindif u Manutenzjoni Ramon De Guara spjega kif il-maltempata ta' frar li għadda għamlet ħafna ħsara lil diversi bajjiet b'ammont kbir ta' ramel li tkaxkar mill-mewġ qawwi il barra mill-bajja. U għażiet jgħid li l-irwiefen qawwija jkaxkru r-ramel għal fuq wara tal-bajja u saħansitra fit-toroq. Ir-ramel li jkun depożitat fit-toroq jinġabar u jerġa' jintafa' lura fuq il-bajja. Is-Segretarju Parlamentari Deo De Battista qal li sfortunatament mal-alka jittella wkoll ammont kbir ta' skart li jiġi depożitat fil-baħar mill-pubbliku. U għażiet li l-iktar materjal li jinstab huwa l-plastik li jagħmel ħsara kbira lill-ambjent marittimu u l-ispeċi li jgħixu fih. Sintendi dal-proċess ikompli s-sajf kollu għax jekk wieħed josserva l-baħar ukoll ġa jara l-alka ġa lesta biex titla' fuq xtajt it-tagħna. L-iskop huwa li barra li nżommuhom sbieħ ħalli jkunu jistgħu jiġu gawduti il-bajjiet tagħna mill-Maltin u t-turisti li jżuruna. Fl-istess ħin ma ninterferexxux f'dan il-proċess naturali biex kemm jista' jkun inkomplu nibżgħu għall-ambjent. Spjega kif parti kbira mill-alka li tittella titqassam lil bdiewa fuq talba tagħhom stess għaliex tintuża biex ikabru l-prodotti. Il-Ministru Owen Bonnici faħħar ix-xogħol tal-ħaddiema fih dan id-Diviżjoni għat-Tindif u l-Manutenzjoni biex jiżguraw li l-bajjiet u l-kosta tagħna huma miżmuma tajba u jkunu siguri għal kulħadd. Niffukaw teams ta' ħaddiema illi jkunu speċjalizzati jiffukaw propju fuq l-indafa tal-bajjiet tagħna. Fil-fatt għandna nukleju ta' 50 ruħ illi full time ikunu kompletament iffukati għat-tindif u d-dera u żamma tad-dera tajba tal-bajjiet ta' pajjiżna fosthom l-Adira. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.